Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 esquart ta' filgħaxija dejjem fuq One. Tul il-jum tal-ġimgħa il-fundatur tal-Caritas Malta il-Monsinjur Viktor Grek ingħata l-qima mill-pubbliku fil-kappella taċ-Ċentru Terapeutiku ta' San Blas fil-limiti ta' Żebbuġ kien ħabta d-9 ta' filgħodu xir il-korteo funebri ħalla il-kamra mortwarja tal-Isptar Mater Dei fil-preżenza tal-qraba tal-Monsinjur Grek. Minn hemmhekk il-korteo telaq lejn iċ-ċentru ta' San Blas fejn ġie milquh minn ċabċifa twila mill-ħaddiema, il-voluntieri, residenti attwali u oħrajn li gawdew mis-servizzi tal-Caritas fil-passat. Ħdejn il-kappella ta' San Blas, residenti taċ-ċentru ġarraw it-tebut ta' Dun Viktor. Mument tassew emozzjonanti x'ħin ir-residenti imbikmin ollow it-tebut waqt mument ta' talb minn Monsinjur Charles Cordina. It-tebut imbagħad iddaħħal fil-kappella ta' San Blas fejn kien espost tal-pubbliku, kappella li kienet tant tal-qalbu fejn mhux biss kien qaddes fiha, iżda min jaf kemm il-darba tkellem u ta' pariri l-residenti fiha. Bosta persuni taw qima lil Dun Viktor Grek waqt li wkoll iffirmaw il-ktieb tal-kondoljanzi fejn il-binja ta' San Blas qatt ma kienet miftuħa l-pubbliku daqskemm kienet f'dan il-jum tal-ġimgħa. One News tkellem mad-direttur attwali tal-Caritas, Anthony Gatt. Dun Viktor huwa fjamma kbira ta' mħabba ta' riflessjoni tal-imħabba tal-poplu tiegħu, ġifieri naħseb jiena ix-xempju tal-imħabba kull minn mismiegħu residenti, klijenti, staff volontiera. Dun Viktor ħajibqa' magħna fl-ispirtu f'kull rokna ta' San Blas, f'kull rokna tal-Caritas. U għalina onur kbir li l-istat oġbu jtieħ dan il-funeral tant ażiż. Tkellimna wkoll ma' Gatt dwar x'jaħsbu ir-residenti dwar il-Monsinjur Grek u anke dwar l-aħħar momenti ta' ħajtu. Jużaw kliem bħal qaddis, missier, naħseb dawk huma l-iktar żewġ descriptions komuni li nisma' anka fl-aħħar ta' mewtu, ġifieri f'dawn l-aħħar ġimagħtej li kien Mater Dei fit-tbatija f'agonija, ġifieri, imma nixtaq li jkollu dal-visti mir-residenti u taraħ kien luċidu, kien ċara volja kienet ibati u meta jiltaqa' magħna ġifieri wiċċu jixgħal bil-ferħ. Jiġbidna lejh, jagħmel talba lina, iberikna, jirrepeti l-kelma sabiħa inħobbok. Jiena sal-lejliet ukoll meta mort narah inħobbok Anthony, Alla jħobbok. Saqsini wkoll dejjem saqsini fuq il-Caritas għalli aħna tajjeb sejrin. Naħseb kien ħafna wkoll fil-kuntent u sodisfatt li jista' jistrieħ fis-sliem li ta' ħajja mill-isbaħ. Il-funeral tal-Monsinjur Viktor Grek se jiġi organizzat mill-Istat is-Sibt bil-korteo jitlaq minn San Blas għal ħabta ta' 9:15 ta' filgħodu waqt li l-qudiesa fil-Konkatedral ta' San Ġwan se ssir fl-10:30. Fl-istess ħin One se jxandar programm speċjali li se jibda l-ħabta d'9 ta' filgħodu.